Fil-Partit Nazzjonalista komplew il-manuvri mill-establishment billi titfa' pressjoni fuq il-kap Bernard Grech ħalli l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ir-rapporta anke fuq il-pressjoni li tjaffaċċja Grech biex jaqta' saqajn Delija fil-kampanja elettorali il-ġurnal L-Orizzont. Fl-aħħar sigħat kitbet id-deputat Marlin Farrugia li fl-aħħar elezzjoni ġenerali inaqdet ma' Simon Busuttil f'dik deskritta bħala l-koalizzjoni ta' konfużjoni. Farrugia qalet lil Bernard Grech li jekk hu jrid ikun kredibbli ma jistax imur l-elezzjoni b'Delija miegħu. Fuq il-profil tagħha fuq Facebook lil Delija, Farrugia ddiskrivietu bħala mastra li tixbet il-Partit Nazzjonalista l-isfel. Bħall-esponenti oħra tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Marlin Farrugia fakret lil Bernard Grech fid-donazzjoni ta' €900,000 li Delija ppreżenta f'isem Katko Group lid-Dar tal-Providenza. Din id-donazzjoni ma kienitx intlaqet mill-amministrazzjoni tad-Dar tal-Providenza wara skrutinju li sar. Marlin Farrugia żidet tgħid li Adrian Delija kien sejjaħ lil Daphne Caruana Galizia bħala biċċa blogger. Din mhux l-ewwel darba li Marlin Farrugia qalet lil Adrian Delija sabiex ma jibqax parti mill-Partit Nazzjonalista. Fis-sajf li għadda meta l-biċċa l-kbira tad-deputati nazzjonalisti kienu sfiduċjaw lil Adrian Delija minn kap, Marlin Farrugia kienet ħeġġet lid-deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw lil Delija sabiex imorru mill-aktar fis sant il-President ta' Malta biex ikunu jistgħu jaħtru kap tal-Oppożizzjoni ġdid. Fil-Partit Nazzjonalista għaddejn ukoll manuvri immuntati mill-establishment li poġġa lil Bernard Grech biex Delija jitwaqqaf milli jkun kandidat f'isem il-Partit Nazzjonalista. Minkejja dan, Delija li laqqas trid ikun parti mix-shadow cabinet ta' Bernard Grech fil-ġimgħat li għaddew bat messaġġ ċar li l-Minissa laqqas kandidat nazzjonalista ma jridu. Fil-fatt, partikolarment lil Beppe Fenekadami, rival ta' Delija fuq 8 distrett, l-eks kap fakru li hu kandidat konfermat fuq id-distrett li sorsi fid-Dar Ċentrali għalunna li ta' Fenekadami ma jridu lil ħadd lil min imissulhom. Ħa nikkontesta fuq 8 distrett. Irrid nistaqsik għandek konferma li inti kandidat fuq 8 distrett diġà għandek konferma kemm il-partit anke mill-kap. Ġa approvat mill-partit inti li ħad toħroġ fuq id-għaxtik wkoll. U għandi ngħid li hija xi ħaġa pjaċevoli immens. Delija mhux biss se tiwieġeb li hu kandidat konfermat tal-Partit Nazzjonalista, iżda tisħaq ukoll li jista' joħroġ anke fuq żewġ distretti. Inti distrett wieħed ħireġ minn distrett ta' Birkirkar qed ngħidu jew ħireġ fuq. Sissa ġie konfermat minn distrett għadni ma konfermajtx jekk il-partit għandux bżonni fuq distrett ieħor u jekk il-partit jgħidli li għandu bżonni fuq distrett ieħor, noħroġ fuq distrett ieħor ukoll.